Fl-isfond tat-taħwit u l-ġried li hemm fid-dar ċentrali f'Tal-Pjetà, il-gazzetti lokali komplew jinnotaw kif il-Partit Nazzjonalista għadu ma sottomettix il-kontijiet finanzjarji u r-rapport tad-donazzjonijiet sas-sena l-oħra l-2024. Dan minbarra li l-Partit Nazzjonalista ilu mill-2020 jew minn meta Bernard Grech tpoġġa kap tal-istess partit jikser tali liġi li tobbliga lil partiti politiċi kollha jippubblikaw il-kontijiet awditjati tagħhom ant il-Kummissjoni Elettorali. Il-Malta Today kienet waħda minn dawk li fl-aħħar sigħat irrappurtat fuq dan il-ksur sfaċċat mill-partit ta' Bernard Grech bit-titlu PN Fails to Submit Accounts Donation Report Yet Again. Jiġifieri l-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra falla milli jissottometti l-kontijiet u r-rapport tad-donazzjonijiet, il-gazzetta tidħol fid-dettall tal-kwistjoni. Fil-waqt li ġie notat li l-Partit Nazzjonalista fl-2024 ġabar €1,600,000 f'donazzjonijiet minn maratoni ta' ġbir ta' fondi, in-nuqqas tar-rapport ta' donazzjonijiet jagħmilha impossibbli li wieħed ikun jaf jekk irċevix għotjiet ta' aktar minn €7,000, xi ħaġa li tirrikjedi l-identifikazzjoni tad-donatur skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti li daħħal Gvern Laburista. Fejn jidħol ir-rapport ta' donazzjonijiet tas-sena l-oħra ant il-Kummissjoni Elettorali, wieħed jista' jinnota li kull partit politiku f'Malta, jiġifieri l-Partit Laburista, l-Abba, il-Volt u l-Partit Popolari daħlu dan ir-rapport ħlief il-Partit Nazzjonalista u l-ADPD. Kellim mal-Partit Nazzjonalista qal lil-Malta Today li qed hemm ħidma biex il-kontijiet pubbliċi u r-rapport tad-donazzjonijiet tagħhom jiġu sottomessi iżda ma ngħatat l-ebda data jew żmien. Fil-fatt il-ħadd it-Times ukoll irrappurtat fuq dan il-ksur ta' liġi u saħansitra staqsew lil-kap Bernard Grech innifsu dwar dan. Mal-ġurnalista Times Grech reġa' ġab biss l-iskuża tal-awditur u fl-istess ħin tefal problema fuq uffiċjal tal-partit tiegħu stess. Jekk tidum daqshekk, sinjali hemm xi ħaġa ħażina leh? Mhux bil-fors, sinjali li allura tiġu warajk imma mhux qed nitkellmu fuq jiena ma noqgħodx niġri personalment wara ovvjament hemm min juħsieb. Ma Times Grech lanqas ikkonferma jekk dawn il-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista u mhix se jkunu pubblikati sal-aħħar ta' din is-sena. Can you give us a date? When will this be done? When will we see at least the 2022 accounts, for example? Ovvjament m'iniex pożizzjoni li nagħtik data issa, dana laqas sal-aħħar tas-sena. Jiena ma nħobbx nagħti dati. Il-medja indipendenti notat li bil-maqlub tal-Partit Nazzjonalista l-Partit Laburista mbagħad qiegħed konformi mal-liġi. Ta' min ifakkar kif waqt il-konferenza ġenerali straordinarja li saret ix-xahar li għadda, il-Partit Laburista wkoll approva awdituri ġodda, xi ħaġa li ħaditlu biss ġimgħa kif ikkonfermat it-tmexxija tiegħu.